Il-minuta tibda issa. Clara Juice, artista multidisciplinarja. X'inspirak biex tibda taħdem fit-teatru? Meta kelli 14 sena u kelli l-ewwel opportunità li xi ħadd tellani fuq palk, ħassejt li sibt posti. X'inhi perspettiva li żżomm viċin tiegħek biex tkun tista' teleb l-isfidi li ssib? Jiena ngħix il-mument, nitgħallem minn kull esperjenza sew jekk kienet tajba sew jekk kienet ħażina, nieħu l-lezzjoni li għandi nieħu u mbagħad nimxi għalli jmiss. Kieku kellek tagħti parir li jekk nifsek meta kont iżgħar xi tkun? Meta kont żgħira kelli ħafna passjoni, ħafna enerġija, kont naqra fajeri żbukkata. Illum il-ġurnata inżomm naqra iktar kalma. Fuq xi qed taħdem bħalissa? Bħalissa qed naħdem fuq produzzjoni li jisimha Is-snin li tħoss, hija solo performance u tara il-ħajja ta' persuna minn mindu kellha 25 sena sakemm talaq 90 sena u d-deċiżjonijiet kollha li ħadet tul ħajjitha.